Kien fit 28 ta' Diċembru 1977 il-familja Grech irċivit pakkett imgeżwer f'karti tal-miliet, pakkett indirizzat il-missier għall-professur Edwin Grech. Karin kienet għandha 15-il sena, meta marret tiftaħ il-pakkett u flok ir-rigal tal-miliet sabet ittra bomba l-isplodit fida stess u ħallita bl-ħajja. Hija tieħdet l-isptar sal-luqa fejn mietet nofsija wara. Dan l-att godart seħħ fil-preżenza ta' ħuha Kevin li kienet kellu 10 snin u l-inserta ftit metribot minn oħtu meta seħħet it-traċedja. B'xorti tajba lih ma ġarrabx ġrieħi serji. Karin mietet, iżda n-nuqqas tagħha ħadu jinħassew minn dawk qrib tagħha, speċjalment ta' missiera l-professur Edwin Grech. Jiddiskrivi l-Karin f'kelma waħda. Kienet tifla ħelwa ħafna. Obbedjenti. Kienet tatna ħafna affarijiet. Aħna ngħidu mhix biżejjed, għax kienet fil-prime of her life, fint? Kien hemm ħafna esperjenzi li stajna ngawdu magħha u ħaduwilna. Missier Karin għadu sal-lum ma jistax ineħħi mill-memorja x-xena xokkanti. Bidejja bis-swaba tagħha minn flok nara seba, jew swaba nara għada. Dik l-istampa li ma tistax burru l-qudama jnejja jien. Sal-lum 36 sena wara, għadu mhux magħruf minn kien jew minn kienu l-moħħ wara l-mewt krudili ta' din it-tfajla innoċenti. Il-professur Edwin Grech jgħid li biex issir ġustizzja jrid jinstab minn qatel lil bintu. Biex issir ġustizzja ma' minn qatel lil bintu.